ejnuni biex nagħti aktar kuraġġ. Jekk hemm min fadallu biss il-gideb, ejnuni biex inkomplu nwasslu il-verità. Jekk hemm min qiegħed joffri l-biża' u t-teddid biss, ejni noffri il-maħfra tagħna lil kull min weġġajna fil-passat u nkomplu nagħtu it-tama għall-futur aħjar. Jekk tridna inwettqu il-viżjoni b'saħħitha u unika li ppreparajna għalikom. Ħuda fuq spallejk, hu ir-responsabilità għaliex għandi bżonnok biex tikkonvinċi lil kull min taf. Sib lil xi ħadd kelmu bil-ħlewwa, b'interess ġenwin, kelmu fuq il-viżjoni tagħna, kelmu dwar kemm aħna qegħdin nagħtu lil kulħadd u ressaqna il-partit ribek. Ejja nimxu din it-triq flimkien. Ejja nagħmlu l-impossibbli possibbli. Ejja nuru lil Maltin kollha li aħna hawn qegħdin flimkien u għalik.